Ġew mħabbra d-dettalji tal-avveniment tant mistenni tal-lejliet l-ewwel tas-sena li għal darb'oħra se jittella fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. L-aħħar lejl tal-2023 se jibda bl-ara and the Juke Boys Band biex imbagħad jieħdu ridni f'idejhom The Palace String Orchestra immexxija minn Rejna Bela flimkien mal-line-up ta' wħud mill-aqwa kantanti lokali fosthom Aiden, Drakard, Klinsman, Jasmine, Megan May, Sara Bonnici kif ukoll Emma Muscat bħala mistiedna speċjali. Dawn se jkunu tikkantaw uħud mill-aqwa kanzunetti tan-nis-sena u oħrajn li llum huma meqjusin bħala klassiċi. Eżatt qabel l-aħħar sigħat tas-sena, Ron, Telemamo Ċefaj u Kien Kutajjar li se jkunu qed jippreżentaw din is-serata jingħaqdu flimkien ma' DJ Koloma u DJ Migi li se jkunu qed iferħu lil folla fil-belt u lil dawk kollha se jkunu qed isegwu live fuq l-istazzjonijiet televiżivi lokali, mużika mill-aqwa b'effetti speċjali fuq il-park u blob tan-nar biex ukoll jingħata bidu kif ixxaq lil-2024. Iċ-chairperson tal-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta, Jason Mikallef, sostna li jinsab onorat li għal darb'oħra se jkun qed jittella l-akbar avveniment lokali bl-aħlas tal-lejliet l-ewwel tas-sena, propju fil-qalba tal-Belt Valletta. Mikallef appella lil pubbliku biex lejliet l-ewwel tas-sena iżur il-Belt Valletta u jattendi għal dan l-avveniment ħalli jgawdi minn atmosfera mill-isbaħ ta' briju u mużika u flimkien nagħlqu din is-sena u nagħtu merħba lis-sena l-ġdida bil-kbir. Li se jkun hawn l-iktar differenti mis-sena għaddiet huwa l-stage li se jkun enormi, se jkun qiegħed stage li joħroġ sa nofs il-pjazza u naturalment meta se jaraw l-ispettaklu se jindunaw għalfejn għax mhux qegħdin ngħidu kollox. Għandna ftit sorpriżi li se jkunu qegħdin jarawhom in-nies min ħajkun hawn naturalment jew jesperjenzaw minn fuq it-televiżjoni dakinhar stess. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Belt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, tenna li issa fadal biss ftit ġimgħat sal-qofol ta' tmiem is-sena u tħejjid fil-Belt Valletta għaddejjin ġmielhom biex jiżguraw lil poplu Malti u t-turisti li jżuruna isellmu s-sena b'mod spettakolari. U enfasizza l-kobor tal-avveniment ta' tmiem is-sena u ddiskrivih bħala l-akbar laqgħa nazzjonali f'dawn il-jiem tal-miliet. L-isbaħ fattur ta' dawn l-attivitajiet huwa li jaqgħad il-poplu Malti u għawġi flimkien, m'hemmx distinzjonijiet politiċi, m'hemmx distinzjonijiet ta' età, ta' ġeografija, il-poplu Malti jingħaqad hawnhekk biex isellem is-sena 2023 u jilqa' s-sena 2024. Iċ-ċelebrazzjonijiet nazzjonali tal-lejliet l-ewwel tas-sena huma organizzati minn G7 biftehim ta' sħubija l-avvenimenti u inizjattivi fuq skala kbira tal-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta fih dan il-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali bl-appoġġ tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu.